Il-kap tal-Oppożizzjoni u l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Bonch qal li l-Gvern Nazzjonalista jirrevedi l-pjani lokali meqjusin bħala r-riga ewlenija li biha jkun determinat xi żvilupp jista' jsir f'kull żona tal-pajjiż. Huwa għal dan waqt li kien qed jipparteċipa fil-programm Vi jew Va li xandar fuq Radio Malta u TVM Plus. Dr. Bonch qal li l-bidliet fil-pjani lokali ma jridhomx biex ikun hemm rigress għax sostna li huwa favur il-progress. Irridu nirreveduh biex jiġi in line mar-realtajiet tal-lum. Biex noħolqu pereżempju anke skyline policy hemm bżonn. Ġifieri llum għandna realtà li bdejna nibnu torrijiet. Good, tajjeb, jiġifieri nemmel li kien hemm bżonn. Imma rridu noħolqu skyline policy illi earmark il-postijiet illi jista' jkun hemm torrijiet, però mbagħad ukoll nissalvagwardjaw postijiet fejn m'għandux kien hemm torrijiet. Akkuża li l-Gvern li ħoloq bord dwar l-estetika li lanqas biss qed jopera u li lanqas biss għandu membri fuqu. Huwa qal il-pjani lokali jinbidlu biex fejn jista' jola aktar jola imma mhux l-estrem li kollox għal rieħu. Qal ukoll li żoni fejn ma jistax isir żvilupp ODZ m'għandhomx jitnaqru aktar. Dwar il-ħaddiema barranin, Dr. Borg qal jekk ikun fil-Gvern ħabbar studju li jiddetermina x'inhi s-sitwazzjoni fuq il-postijiet tax-xogħol. L-ewwel qabel kollox tibda tara x'għandek f'pajjiżek. Jiġifieri l-Gvern naqas milli jara x'hawn f'pajjiżna. U għalhekk jiena waħda mill-proposti tiegħi li nagħmlu labor market study, illi inti tara kemm hawn barranin f'pajjiżna, kemm hawn jaħdmu f'pajjiżna b'mod regolari u b'mod irregolari, is-setturi li huma dipendenti fuq il-barrani, is-setturi li nistgħu nżidu l-Maltin u naqsu mill-barranin, u minn hemm imbagħad tibda tirranġa s-sistema biex tindirizza dan l-istudju li jsir. Fid-dawl tal-moratorju fuq ix-shortlets proposta mill-Kunsill Lokali tas-Swieqi, Dr. Borg qal li aktar minn dan hemm bżonn ta' infurzar. Akkuża lill gvern li qed jattira turisti li mhumiex ta' kwalità u f'numri li l-pajjiż ma jiflaħx għalihom. L-intervista trattat diversi temi oħra. Il-kap nazzjonalista qal li huwa jaqbel mas-sussidji fuq il-kontijiet għalkemm saħaq li dawn għandhom jiġu ma' miżuri oħrajn ta' enerġija rinnovabbli. Dwar il-Partit Nazzjonalista huwa qal li mad-90% taċ-ċedoli ġew imġedda u bekk il-Partit Nazzjonalista se jkollu biss ftit xi ħallas lura is-sena d-dieħla meta jagħlaq il-perjodu ta' 10 snin minn mindu numru ta' persuni xtrawhom. Dr. Borg qal ukoll huwa favur il-kaċċa fir-rebbija u l-insib għax sar referendum u qal li dan għandu jkun rispettat.